L-Odwa tajba, il-Knisja f'Malta tifraħ u tirringrazzja lill-Alla li llum is-Sibt 13 ta' Mejju se jkollna 3 saċerdoti ġodda. Gilin Camilleri mill-Parroċċa ta' Sant'Anna u Tilajn, Clive Sejkel mill-Parroċċa ta' San Giuseppe il-Kalkara u Ian Zammit mill-Ordni tal-Predikaturi. Huma se jiġu ordnati saċerdoti mill-Arċisqof Charles Scicluna matul din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Matul ir-rit tal-ordinazzjoni huma se jagħmlu l-wedjiet tagħhom lill-Alla quddiem l-Arċisqof u jimteddu mal-art waqt il-litanija tal-qaddisin biex aħna nitolbu għalihom. Imbagħad l-Arċisqof ser jidilkilhom idejhom biż-żejt tal-Griżma li tfisser il-konsagrazzjoni tagħhom u jagħtihom il-ħobs u l-inbit, l-offerta tal-poplu ta' Alla li minn issa l-qudiem huma jibdlu fil-ġisem u d-demm ta' Kristu waqt kull quddiesa li jiċċelebraw.
tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa fl-ordinazzjoni saċerdotali ta' dawn ħutna. Nistqallalna li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt milijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis. Benedicibus te. Glorificamus te. Domine Deus excelsis, Deus Pater omnipotens, Domine Deus alius Dei, Filius Patris, Victoris
Nitolbu. Mulejla tagħna inti nqeda bil-Ministeru tas-Saċerdoti biex tmexxi lill-poplu tiegħek. Għati l dawn id-djakni tal-Knisja tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-uffiċċju tal-Presbiterat li jaqduk sal-aħħar skont ir-rieda mqazza tiegħek biex bil-Ministeru u l-ħajja tagħhom isaħħirhom iħabirku għall-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm dixxiplu jismu Timotju minn mara Ludija li kienet temmen imma li missieru kien Grek. U kellu fama tajba mal-aħwa tal-Listra u Ikonju. Pawlu ried jieħdu miegħu għalhekk qabad u għamlu ċirkonċissjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi għax kollha kienu jafu li missieru kien Grek. Huma għaddejjin mill-bliet bdew jarfuhom bid-digreti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalemm u jħeġġuhom biex iħassruhom. Hekk il-knejjes kienu jitwettqu fil-fidi u jiżdiedu fl-att kuljum. Qasmu mbagħad il-Friġja u l-art ta' Galazzja għax l-Ispiritu Santu ma ħallihomx ixandru l-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Missja, ippruvaw jitlu fil-Bittinija, imma l-Ispiritu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew mill-Missja u niżlu Troas. Bil-lejl Pawlu kellu viżjoni ra raġel mill-Maċedonja u jieqaf jitolbu hekk. Ejja l-Maċedonja wejna. Ma li ra l-viżjoni ma la jfittixna nitilqu lejn il-Maċedonja għax fimna tajjeb li Alla kien sejħinna biex immorru nxadrulu l-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għaqdu bil-ferħ lill-mulej jitlu quddiemu bana ferriħi. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna waħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabbna hu, u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżies, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah. Imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina u mħabtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u fina għax tagħna semm mill-Ispiritu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-missier bat lill-ibnu is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba issir sħiħa fina meta aħna inqawwu qalbna għal jum il-ħaq.
Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba ma hemmx biża'. L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' l barra. Għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża' għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb l-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li hu qatt ma rah? Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb l-Alla iħobb ukoll lil ħuh. Il-kelma tal-mulej. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjex tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi intom m'intomx tad-dinja għax jien ħriġkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Ftakru fil-kelma li jettilkom, il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk jippersegwitaw lili, qatt jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu l-kelma tiegħi, qatt iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu qatt jagħmluhulkom minħabba f'ismi, għax huma ma jafux lil dak li bagħdni. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li se jordnaw presbiteri. Gilin Kamilleri mill-parroċċa ta' Sant'Anna f'Witilajn. Hawn jien. Clive Sejkel
mill-parroċċa ta' San Giuseppe fil-Kalkara. Hawn jien. Fraqijien Zammit tal-Ordni tal-Predikaturi. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal ħidma tal-Presbiterat. Taf jistoqilhomx. Jina nixed li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom, instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naħżlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-Presbiterat. Sto tatuam ċabċipa ta' aħna nħobbu għaxu ħabna l-ewwel. Din il-frażi mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu hija programm għal kull Nisrani ma b'mod speċjali għalina s-saċerdoti. Aħna nħobbu il-missjoni tagħna hija li nkunu imħabba. Imma din il-missjoni ġejja mill-persważjoni, mill-konsapevolezza, mill-arfien, mill-fidi li hu Alla l-imbirek ħabna l-ewwel. Ħabna l-ewwel fil-misteru tal-ħolqien tagħna, ħabna l-ewwel fil-misteru tal-fidwa tagħna f'ibnu Ġesu, ħabna l-ewwel fil-misteru tal-vokazzjoni tagħna. U ħafna drabi ħobna l-ewwel f'tant inħabba li nirċievu fil-komunità Nisranija. Li segwina, li tmantnina, li titlob għalina, li tissapportjana. U din il-perswazzjoni ta' mħabba tagħti lis-saċerdot lill-qalb tiegħu, lir-ruħ tiegħu, il-qawwa li jkun imħabba. Lill-missjoni tiegħu tkun missjoni ta' mħabba. Imma nifhmu wkoll li l-imħabba tagħna lejn Alla li aħna niċċelebraw fis-sagramenti, li nippritkaw bil-kelma tagħna hija vojta jekk ma tissibx ma' imħabba konkreta tal-poplu ta' Alla. Kif jista' jkun li tħobb il-Alla li qatt ma rajtu jekk inti mbagħad ma tħobbx lil ħuk li tara. U jalla l-Mulej jagħtina l-grazzja li aħna nħobbu lil Alla u nkunu fidili leħ fl-imħabba tagħna safja, qaddisa, libera u kasta tal-poplu ta' Alla. Imma mħabba vera li ma tiddejjaqx tiċċappas bid-djuffija tal-bnedmin. Li taf tkun vulnerabbli u allura esposta għal kritika, kultant ħarxa, għal kalunja,
u għal kull tip ta' persekuzzjoni. Dak huwa l-prezz li tkun imħabba. U għalhekk Ġesu fil-Vanġelu ma joqgħodx jomoda, eżis. Tgħiduli imma dan kellu jinserta il-Vanġelu fl-ordinazzjoni tagħna. Meta Ġesu jitkellem fuq il-mibeda lid-dinja, dak kollu li hu dnub, li hu għejra. Għanda l-Ġesu u għad-dixxipli tiegħu. Intom tafu wkoll li dan id-diskors ta' Ġesu ma jagħmilx sens mingħajr il-kuntest li fih jingħad, mingħajr il-kuntest tal-imħabba li tingħata, li tinżel biex taħsel riġlejn id-dixxipli u li titkellem kliem ta' faraġġ u ta' verità. Imma Ġesu jifhem ukoll li hemm barra u mhux hemm barra biss. Se jkun hemm elementi li jfixklu lilu u jfixklu lilna. U b'umiltà kbira rridu nammettu wkoll li aħna stess nistgħu nkunu edewa tagħna nfusna meta ma nibqgħux iggranfati miegħu. Meta ma nibqgħux niddependu minnu u mill-ħniena tiegħu. L-ikbar persekuzzjoni li jista' jagħmlilna l-għadu tagħna hija li tant jipperswadina li maħniex denji li jaqtanna qalbna mill-ħniena ta' Ġesu. Itolbu l-grazzja kbira li jiġri f'ħajjitkom. Tibqgħu persważi li Ġesu jħobbkom billi ħenna għalikom u jibqa' jħenn għalikom. Dak huwa l-ikbar attakk, l-ikbar persekuzzjoni tal-għadu tagħna, li hija persekuzzjoni spiritwali u ħarxa. Il-lajja, il-kalunji, il-mibeda, it-sekzik ta' bejnietna u ta' mbarra josfru, jgħibu. Meta tqishom mal-illa tal-għadu li jipperswadik li inti hopeless. M'għandekx dritt tittama fil-ħina tal-mulej. Ibqgħu ftakru li intom imsejħin għall-imħabba għax ħabbkom l-ewwel u jibqa' jħobbkom. Ftakru fil-kelma li ħobb jirrepeti l-Papa Franġisku, mhuwiex Alla li ejja jaħfrinna. Aħna li nejjew nitolbuh maħfra. Imma tejjew kemm tejjew bix-xogħol, bil-pastorali, bil-kedet li jagħtukom in-nies, tejjew qatt nitlobkom bil-ħniena, tejjew qatt titolbuh maħfra. Jalla madwarkom issibu nies li ħerqana jisimgħu lil Ġesu u jisimgħu lilkom minħabba fih, mhux għax intom gustużi jew għax intom bravi jew għax toġbu n-nies dejjem u kullimkien, ma tistax toġob il-kulħadd dejjem. In-nies jirrispettawna daqskemm inħobbu lil Ġesu, jgħadruna għax jafu minn xi aħna maġunin li jitolbu minna u għal inħobbu lil Ġesu. Li f'kull kelma tagħna jkun hemm il-kelma tal-ħabib li jħobb għax maħbub. Illum il-Knisja fil-liturġija tagħha tfakkarkom li intom imsejħin għal din l-imħabba.
imsejħin biex tkunu xhieda tal-kelma, imsejħin biex tiċċelebraw is-sagramenti, li tiċċelebraw il-misteri qaddisa tal-Ewkaristija, li taħfru id-dnubiet f'isem Ġesu, li titolbu bla waqfien, li tfasslu ħajjitkom fuq il-misteru tas-salib ta' Kristu. U kull meta ikkun ġurnata naqra ta' riħisfel bħal din, kulħadd jgħaddi mir-riħisfel għolja t-temp ikun riħ fuq. Ftakru li għandkom dritt mhux biss għall-mistrieħ tagħkom, imma għall-modrija tagħna u għas-sapport tagħna. Is-saċerdot mhux insejjaħ biex ikun Superman, imma li jagħmel ħiltu taħt id-dell tal-ubbidjenza fejn hu mibgħut biex jaqdi lil Ġesu. Ħudu paċenzja, qatt tagħmlu xejn għal wiċċi jew għas-suċċessuri tiegħi ikunu min ikunu, u inti frajjin għal wiċċi u għas-superjuri tiegħek għax inti għandek id-don ukoll li għandek ħafna superjuri wkoll bħala patri tal-ordni tal-predikaturi, tagħmlu xejn għal wiċċ in-nies. Imma taħt id-dell tal-ubbidjenza għamlu kollox għal Ġesu. Intom tkellmu lil min jiġi għandkom, iddewwu l-ġrieħi spiritwali tal-poplu tagħna. Kunu id-duwa ta' Ġesu, il-fwieħa tiegħu, l-imħabba tiegħu, it-tenerezza tiegħu, il-kompassjoni tiegħu, il-viċinanza tiegħu. Dak li Papa Franġisku jsejjaħlu l-istil tal-Evanġelju huwa allura il-ferħ tal-Evanġelju u l-ferħ tagħna, imma dejjem f'isem Ġesu. Illum nixtieq nafdakom fidejn Marija qed tiġu ordnati dan il-jum ta' 13 ta' Mejju li fil-liturġija tal-Knisja wkoll ifakkar il-qalb bla teba tagħha u l-ewwel derijiet, l-ewwel dera ġo Fatima. Sitna Marija fl-1917 deret lil 3 rajja f'qajra sempliċi u umli biex tagħti messaġġ ta' tama, situazzjonijiet ta' diffikultà kbira, ta' persekuzzjoni kbira. U fit-tielet sigriet kif magħruf ma ħbietx il-persekuzzjoni għas-suċċessur ta' Pietru u għall-għaddejja fidili ta' Ġesu. Imma tat ukoll sinjal ta' tama. Tar-rebħa tal-qalb immakulata tagħha bil-qawwa tat-talba tar-Rużarju, bil-qawwa tal-penitenza, tal-għotja tagħna nfusna. Aħna nafdakom lil din id-dinja li intom mibgħuta fiha biex tkunu l-balzmu li jdewwi, xhieda ta' mħabba, u li permezz tagħkom il-mulej isejjaħ lub ġeneruża biex jagħtu ħajjithom bħala rajja tal-poplu ta' Alla. Mhijiex kwistjoni li nibżgħu mill-mulej, għax jekk inħobbuh m'hemmx għalfejn nibżgħu minnu. Imma jalla l-mulej jagħtina wkoll sens tal-vokazzjoni tagħna. Jalla intom tagħmlu fl-imħabba. Għax Alla huwa mħabba. U min jagħmar fl-imħabba, jagħmar f'Alla u Alla fih. Aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jalla din il-kelma tkun għalikom dejjem ta' kuraġġ u ta' motivazzjoni.
Eżis u liedi, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-Presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-Presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tiraw il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isfijiet. Iva irrid. Tridu intom taqdu bil-għaqalu kif tixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi Kattolika. Iva irrid. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Iva irrid. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħnina ta' Alla għall-poplu fdat lilkom. Intom u tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu għal dejjem. Iva irrid. Tridu intom tinaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-qassis il-kbir li tali l-nifsu lill-Missier bħala vittma bla teba għalina u flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Iva irrid bil-għajnuna ta' Alla. Tujat rispett u obbedjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala sa tmiem. Tujat rispett u obbedjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Tujat rispett u obbedjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Iva inwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu eżis lill-Missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddejja tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema.
Qaddisa Marijom Alla. San Michiel. San Juan Battista. San Giuseppe. Sant'Anna u San Gioacchino. San Pietro, San Paolo. San Andrea. San Juan. San Giuda Taddeo. Santa Maria Maddalena. San Stefano. Sant'Ignazio d'Antiochia. Santa Perpetua o Santa Felicita. Santa Agnese. San Sebastian. Santa Catarina d'Alessandria. San Girgor. San Pio Hamsa. Santo Estin. Sant'Atanasio. San Basilio. San Cirillo, San Metodio. San Martin. San Nicola. San Carlo Borromeo. San Antonio Abbati. San Benedetto. San Francesco, San Domenico. Sant'Ignazio da Loyola. San Francesco Saverio. San Gaetano. San Martin de Porres. San Pio da Pietrelcina. San Juan Maria Vianney. San Juan Bosco. San George Preca. Santa Catarina da Siena. Santa Teresa da Gesù. Santa Teresa da Calcutta. San Francisco, Santa Giacinta. Beato Nazio. Beata Deodata.
Midim bin Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżulin tiegħek. Birek qaddes u konsagra dawn il-magħżulin tiegħek. Ibad ħaddiema ġodda għal ħsad tiegħek. Għati paċi u ftehim tassew lil popli kollha. Uri ħnina ma' kull min mġarrab. Qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristus mana. Kristu il-qattal btana. Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddija tiegħek li aħna qegħdin nresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqatihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna.
Kun maħna mulej missir qaddis għalla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem, intqassam il-grazzi kollha. Bik kollox jimxi l-qoddim, kollox jitqawwa. Inti biex issawar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru. Għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerrit l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom jisseta' jmexxi aħjar lill-poplu tiegħek. Hekk ukoll inti xerrit fuq oljiet Aaron, il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom, biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu xbija u del tal-ġid li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis inbagħat fid-dinja lil-ibnek lil Ġesu l-Apostlu u l-qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli mqazzin fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru jwettqu l-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna għatina in-nies li neħtieġu biex jgħinuna. Aħna naqdu s-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox. Id-dinjità tal-ordni tal-Presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija u għamel u Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad. Jożżuh u jżommuh għal dejjem. U bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu r-rażan fl-imġiba. Jalla jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu jitfit mal-ordni tagħna. Biex it-tagħlim tal-Evanġelju biex xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal sa truf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelli ġdid fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-altar tiegħek u l-midimbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħanu faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għall-poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-Mulej Ġesu Kristu, l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa, jaħarsek ta' tqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu, l-Mulej il-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa, iħarsek ħat tqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu, l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa, iħarsek ħat tqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
Poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla inti rid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artali imqazza u lill-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li se nofrulek is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inti konsagrajt li libnek il-waħdin bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saġġerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali li l-poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel li xuħud u bitqejjed tal-idejn isaħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lil poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Jaħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jakuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u f'ferħbir inkantawlek. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati. Ħalħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-mafra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton, mal-isfijiet George u Pawlu. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum rid tagħmilhom presbiteri tal-Knisja tiegħek. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu il-paċi lil xulxin.
l-ħaruf talla, dawnu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Għamil mulejli din il-vitma qaddisa li aħna offrejnielek u li bija tqarbilna tqaddis lis-saċerdoti u lill-qaddija tiegħek kollha biex ikunu dejjem maqudin miegħek fl-imħabba u jistgħu jaqdu lill-kobor tiegħek kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja ħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdu l-Ministeru ta' Presbiteri. Amen. Jagħmilkom għaddejja u xhieda fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu u ministri fidili ta' rikonċiljazzjoni. Amen. U jagħmilkom tas-sewrajja li tagħtu lil fidili kollha l-ħobb sħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu miġburin hawn flimkien iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Alleluia.
Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum li matula ġew ordnati 3 saċerdoti ġodda. Illum inżommu b'mod speċjali fit-talb tagħna lil Dun Gillen Camilleri, Dun Clive Sejkel u Patri Ian Zamit, kif ukoll is-saċerdoti kollha. O Marija, idħol għas-saċerdoti biex jikbru fil-qudusija, jixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ, jiċċelebraw is-sagramenti bil-ferħ u jkunu qalb il-poplu ta' Alla. Għada fil-għodu l-Arċisqof Charles Cicluna se jiċċelebra l-quddiesa tal-ħadd mill-parroċċa ta' Gwardamanġa. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.